Pupa tal-plastik. Meta kont tifla nilgħab bil-pupi, nara kif nagħmel biex ma jweġġax. Mill-fliexkun qartab nies ihom bennet, taħt fid-dawbati biex ma jibżax. Xewqa bdiet timbet ħilsa sabiħa, dan immimli bil-weġġa tal-ħlas. Nisma' l-bekkija tqajjimni f'lejl xitwi, nanni l-għanja li tniżel jinnas. Pupa tal-plastik u Kibki ta' veru għax qalbi mitfuna fil-hemm. Pupa tal-plastik u nfusa imxi marra